Fistqarrija l-Partit Laburista qal il-kap tal-Oppożizzjoni u l-partit tiegħu qed jaħdmu biex b'kull mod possibbli jagħmlu ħsara lil pajjiżna barra minn Malta. L-aħħar każ huwa permezz ta' stqarrija tal-Partit Nazzjonalista li qed tipprova titfa dubju fuq l-atti eroiċi li għamlet l-Armata Maltija meta fil-11 ta' Ottubru li għadda salvat mijiet ta' persuni mingħarqha. Il-Partit Laburista stqarr li d-dubji li hemm fl-istqarrija tal-Partit Nazzjonalista dwar it-traġedja tal-Lampedusa huma kundannabbli u mingħajr skrupli maħsuba biss li ħamġu lil Malta. Il-Partit Laburista fl-istqarrija tiegħu fisser kif Simon Busuttil m'almentax meta taħt il-partit tiegħu stess tħallew immigranti jitqabdu għal ħajjithom imwaħlin ma' gaġġa tat-ton jew meta ntbagħtu persuni għat-tortura fl-Eritrea. Fl-istqarrija l-Partit Laburista qal li jidher Charlie Simon Busuttil u l-Partit Nazzjonalista qed jaħdmu biex għal skopijiet partiġjani jippruvaw jiskurjaw xi punt politiku li jħammeċ lil pajjiżna barra minn Malta kif għamlu wkoll fir-rigward tal-programm ta' ċittadinanza b'investiment.